Wara li 3 filgħaxija fl-emerġenza ta' Mater Dei, Stephen Manjon ta' 55 sena miet traġikament wara li rikorra minħabba uġigħ f'sidru, il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva, Joe Bela, ħabbar li twaqfet inkjesta indipendenti li se tkun qed tagħmel skrutinju fuq il-proċess ta' kura. Dan fl-istess ħin li diġà bdiet inkjesta maġisterjali kif jiġri f'ċirkostanzi simili skont il-liġi u l-prassi. Dan ġie konfermat fi stqarrija mill-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva fejn fiha ngħad lill-Ministru ta' Direzzjoni biex din tinħatar inkjesta separata skont l-atti tal-inkjesti. Il-Bord li se jmexxi l-inkjesta indipendenti u magħmul mill-imħallef irtirat Dr. J.D. Camilleri bħala chairperson u l-membri Dr. Herbert Felice u Silvia Spiteri. Il-konklużjonijiet tagħhom mistennija sa mhux aktar tard mill-aħħar tax-xahar id-dieħel. Rapporti fil-medja qalu li Manjon kien irrikorra l-ewwel fiċ-ċentru tas-saħħa fil-Furjana, fejn hemmhekk irrakkomandawlu li jmur Mater Dei għall-kura. Ingħad li Manjon kien għadu qed jistenna fil-waiting area tal-emerġenza meta spiċċa jmut qabel rawħ it-tobba. Waqt li tal-kondoljanzi tiegħu lill-qraba tar-raġel, il-Ministru Bela stqarr li jifhem l-għadab u d-diżappunt li jkun hemm u assigura trasparenza sħiħa fi spirtu ta' governanza tajba f'dan il-każ biex jekk kien hemm xi nuqqasijiet jiġu indirizzati b'ġustizzja u mingħajr ħabi.